Jum San Valentinu l-jum li fih il-maħbubin jesprimu l-emozjonijiet tagħhom lejn xulxin xi ftit aktar mis-soltu. Jum li ġib miegħu ukoll ta' drawiet li forsi mhux daqstant magħrufa. Fosthom il-fatt li ħafna nies jippreferu jixtru fjuri minn kwalunkwe ħanut, basta mhux minn fejn ċimiterju. Iva fil-Kastana taħdej iċ-ċimiterju. Irrid ikun bniedem li jafek li jafda li jien qed dejjem qed inteħ fjuri tajbin u jafdak isir parroċjan tiegħek u jiġi għandek biex jixtri l-fjuri. U l-irġiel jibqgħu jixtru ħafna fjuri aktar minn kemm in-nisa jixtru lill-irġiel. Imma għaliex? Naħseb kollhom bżonn jiġbru l-punti u ta' matul is-sena jiena. Naħseb. Iżjed l-irġiel iżjed iva. Forsi taħseb biex jiġbru ġieħu? Jenek naħsebu. Mhux kulħadd ikollu xi dnub kultant. Il-bejħ jibqgħu wkoll fattur importanti speċjalment għall-bejja tal-fjuri li jkunu qed jistennew b'ħerqa din il-ġurnata. U xi kemm tqis li jixtru aktar minn weekend hekk ġurnata bħal oħrajn? Jiżu forsi 3 darbiet iżjed mis-soltu mill-weekend. Din il-bejja żagħżugħa kellha dan il-kumment x'taqsam magħna. Jixxi tnejn żgur u bħalma jixtri fjuri jixxi soft toys u jekk jixxi bħalma jixxi l-mara jixxi l-ħabiba wkoll. Dawn l-affarijiet narawhom aħna hawnhekk ġifieri. U ġiri ta' ir-raġuni għal xi jixtri tnejn. Għajdi wieħed għall-ħabiba u wieħed għall-mara ġifieri. Iżda li lin mill-pessimizmu u dubji li sta jqanqal kumment bħal dan, għadna niltaqgħu m'esperjenzi ta' mħabba vera li ma tmut qatt. Dawn għal-mara tiegħi, ilha li mietet leċċorilu ħej. U kunnar ta' sib niġi, namilla ġiex bokketti, għax dik ida tieħu s-sejt titlob għalina u ħna nitolbu għalija mjenaw. U l-lum jum San Valentinu ħassejt li kellek tiġi. Dik kull sena. Imma l-lum iktar jkun speċjali jum.